Landmarks għaliex min se ħares lehom b'xi mod se joqtuh dawn l-emozzjonijiet u se jsru landmarks ta' emozzjonijiet għall-individwu. Landmarks hija sensiela ta' pitturi ta' Fabio Burch li flok pajsaġġi fiżiċi tippreżenta għadiet differenti tal-pittur. Fabio laqa l-istetina tagħna sabiex iwasslilna aktar tarif dwar din il-werja. Dawn għalkemm huma landscapes jew aħjar huma treescapes u wieħed jista' jara f'xejn fihom, però huma kollha pitturi li ġew magħmula mod spontanju minn naħa tiegħi. Ma kellix la ritratti li ngħid aħjar nispera ruħi minn dan ir-ritratt jew mort fuq xi location u penġejthom, kollu ma pitturi li ħarġu mod spontanju. Mela jekk nitkellmu fuq xi ispirani fil-ħajja ngħidlek li kważi kollox. Jiġifieri kemm nies li ntaqa' magħhom mal-ġurnata, kemm esperjenza ngħaddi minnhom tal-ħajja, pereżempju għaddejna mill-esperjenza tal-Covid li b'xi mod affettwat sil kulħadd, tajjeb jew ħażin, jiġifieri kollox jaffettwani u dawk l-affarijiet li għalkemm jien forsi inkonxjament ma nkunx naf li ġejt affettwat minnhom, però meta niġi biex impenġu nisma' ruħi fuq it-tila se joħorġu mod awtomatiku. Dal-aħħar b'mod ukoll naturali għax ovvjament probabbilment ġejt anke influenzat dak kollu jkun għaddej anke kurrenti lokali, eċetera. Kemm importanti nippreservaw in-natura, il-bniedem għandu bżonn in-natura. Nuża ħafna linji ili, forsi nħoss issa saret kważi trademark tiegħi personali, nużhom għaliex nemmen li l-bniedem f'kull fażi tal-ħajja tiegħu, f'kull karriera jew stat tal-ħajja tiegħu infittxu l-perfezzjoni. Iżda l-perfezzjoni qatt ma nilħuha, ovvjament in-natura hija xi ħaġa perfetta, però l-linji hawnhekk ġieli jintilfu, ġieli iktar evidenti, però dak huwa b'mod spontanju mbagħad. Ġieli nagħtihom kompletament, ġieli jibqgħu jidhru, dik hija l-idea barahom. Din hija kontinwazzjoni ta' wirja li kelli anke solo exhibition ġewwa Ruma f'April li għadda. U wara li rstejt il-wirja komplejt naħdem u mpenġi u bdejt ninħoss li qed nevolvi u qed immur x'imkien ieħor illi forsi ma kontx aware tiegħu u llum il-ġurnata hemm uħud minnhom kważi saru kompletament sa tqishom bħala stratti għalkemm huma rikonoxxibbli. Meta niġi biex nagħti title il-pittura, net kollha nħobb intihom title, dan bħal tifel jew tifla li jitwildu titihom isem, xi tihom identità. Tiġini ħafna b'mod spontanja qiegħda naħħal intihom title bit-Taljan, ovvjament jiena discendenza Taljana mill-naħa tal-familja tiegħi u sirt inħossni komdu, forsi anke naqra ħafna bil-lingwa Taljana, li intihom it-title għax inħosshom iktar jesprimu vera dak li nixtieq dak il-lingwaġġ. Jekk wieħed ikellu jsaqsini għaliex tpenġi, ngħidlek ma nafx, għalhekk jiena minn mindu kont tifel, sakemm ittieni l-memorja ta' dak li niftakar minn mindu kont żgħir dejjem naf nippenġi, jiġifieri hija xi ħaġa li nħoss li qiegħda fija u nħoss dik l-urge li ma nistax ma npenġix fil-ħajja għax naħseb ittieni rasi, jiġifieri xi ħaġa li nibża dejjem jien qed tibgħu ma' mindija illi jien naf saħħti ma ttinix iktar, hemmhekk naħseb tkun għax ma ngħaddix minn ħajja, xi ħaġa naturali. Nħoss li minn dejjem hekk kienet.